Il campionato Rotmenstà, lower divisioni, il Lund Kompla fir Hibs Ground Cordin. Żewġ partiti interessanti ħafna. Tispikka l-aktar il-duell għal ras il-klassifika bejn Dinglis Wallows u St. Patrick. Partita li ġustament spiċċat fi drota wieħed wieħed biex ħad Dingli baqgħu jżommu l-ewwel post b'14 punt waqt li St. Patrick's għandhom żewġ punti inqas. Kienet partita wkoll li konfermati li żewġ naħat għadhom mingħajr telfa. Partita aggressiva bejn żewġ timijiet li ħarġu determinati għal kull punt possibbli, ħafna lob f'nofs il-ground bit-tim ta' St. Patrick's igawdi l-vantaġġ għal ħafna ħin, però it-tim ta' Hadding li ġustament fl-aħħar ħinijiet appena 5 minuti mit-tmiem ġab il-gowl ġust ta' draw. Il-gowl ta' tim ta' St. Patrick's kien wieħed verament tajjeb, kien l-ewwel azzjoni denja ta' nota wara bis 16 minuta meta il-plejer tagħhom Lovat għamel żlalhom bejn ħafna plejers ta' English Wallows biex ġie witch in witch ma' mfsud, ixxutja bil-balluni jispiċċa fix-xibka anke mejjum minn xi difensur avversarju. Il-partita fl-ewwel taqsima baqgħet tiġi kontrollata mit-tim ta' St. Patrick waqt it-tim ta' Hadding li kien donnu iktar attent li ma jsofrix gowl ieħor li seta' jirrovinalu l-ħsibijiet tiegħu. Il-tieni taqsima kienet ferm iktar movimentata, fis-sitt minuta kellna cross shot ta' Nigel Zerafa li ġi salvat minn goalkeeper ta' Hadding li mifsud. Żewġ minuti wara Alistair Cross in-naħa l-oħra ra lil Charlie Azzopardi jixxutja fil-baxx bil-ballun ġi salvat minn Grek. Fi 12 minuta ċans ieħor ta' St. Patrick's Robert Cassar lil Robert Aġus dan ixxutja u mifsud razzan mal-art. Fi 16 minuta kien hemm cross shot ta' Eddie Bristow bil-goalkeeper ta' Ħażabbar joħroġ intercetta. Meta kollox kien jidher li t-tim ta' St. Patrick's kien se akkwista ir-rebħa ferm importanti u jagħti l-ewwel telfa li t-tim ta' Dingli, dawn tal-aħħar ħasbuha mod ieħor u baqgħu jippersistu tal-aħħar biex fl-40 minuta draw ġust minn free kick ta' Mark Mikallef, Grek il-goalkeeper ta' St. Patrick's ma żamx biex Alistair Cross kien.